Raġel ta' 31 sena miż-Żurriq ġurdna tiħallas aktar minn 114,000 euro f'kumpens wara li nżamm responsabbli għal mewt ta' tifla ta' 10 snin f'inċident ta' traffiku. L-inċident seħħ fl-4 ta' Lulju tal-2010 fit-triq ħalfar fil-limiti ta' Birżebbuġa fl-10:15 ta' filgħaxija, meta Martin D'Amato li kienet isuq karozza ta' tip Hyundai Accent kien involut f'ħabta ma' Maruti Ġipsi misjuqa minn missier it-tifla li fiha kien hemm ukoll l-omm u oħt il-vittma. Il-vittma Nicole Zara sfortunatament tilfet ħajjitha 12 ġurnata wara l-inċident, wara li sofriet emorraġija interna u frattura fl-iskutella ta' rasa. F'kawża ċivili kontra D'Amato miftuħa mill-familja Zara irriżulta li kienet isuq b'veloċità eċċessiva ta' 150 km fis-siegħa wara li kien ilu nofsinhar jixrob. Dan fil-waqt li l-istess vettura ta' D'Amato irriżulta li kellha magna modifikata mingħajr l-awtorizzazzjoni tal-awtoritajiet. B'hekk l-imħallef Florence Mintoff ikkonkluda li l-ħabta seħħet wara imprudenza min-naħa ta' D'Amato u rnaħ iħallas lill-familja il-kumpens stabilit. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.